Nieħdu xaxa bażika sewa. Is-servizz tas-saħħa l-argument. Mela. Inti għandna bil-tkejjel ir-russu, għandna l-brokkoli, tixrob 3 litri ilma kuljum, xorb alla meqjus u nar ta' ħadbiż, u mbagħad tkun hemm jien għandna drogi blood dutch, għandna bżjut u skakar biss. Ovvjament jien ħanspiċċa l-isptar, problemi ta' obeżità, eċetera. Jagħmel sens li jiena u inti qed inħallsu l-istess kontribut għas-servizz tas-saħħa, jagħmel sens li inti li ġejt hawnhekk jiena, f'dil-analoġija ġejt hawnhekk għax qalbi għandna naħraħha mal-friġa għall-Christmas. Tajtni il-perm li qatt li jisma' iqaf ikkokja, iqaf tikol id-donuts għall-breakfast, u nerġa' niġi xahar wara u għadni qed nagħmel eżatt l-istess ħaġa għajr forsi nieħu l-perm li qed inħallsu għalihom aħna wkoll. U xorta nibqa' antik is-servizz, meta dawk il-flus setgħu marru jien naf għall-onkoloġija ta' tfal. Setgħu marru jien naf għall-neuroloġija, għall-esperti ta' neuroloġija, għall-Parkinson's pereżempju. Dak huwa suġġett illi bil-loġika ma la jissolvih, imma biex tagħmel hekk trid teħles minn ħafna libertajiet. Ġifieri inti dak li jkun x'ħad tagħmel, ħad tgħidlu isma' inti għandek 100 kilo żejda fuqek, x'min? Darba ġejt, tieni darba ġejt, it-tielet darba ara d-diabetes ħad tagħmel biha int. It doesn't hold any water anywhere. Who is going to do that? Min ħajkollu l-qalb li jgħid il-dak li għandu problema. Man, you have to look at the private sector sewwa. A private insurance company abroad mhix settika għandna flus għall-kirurġija tal-qalb jekk inti mit-nies għal-ħadd qed tiġbed il-kok minn fuq s-som l-strippers. It's not gonna happen. Għalfej jiena Joe Public ħajkoll nħallas għalik meta inti you just don't want to know any better. It's just makes zero logical sense. It's not about empathy. And if we want to talk about empatija, l-empatija għandha tmur. Again, it-tfal tal-onkoloġija li daw qed iġarbu l-kanċer and we can't get them the top people in the world. Because why? I'm wasting money on these fucking hip replacements tal-nies li marridux jafu. Però hemm ċertu komplessitajiet fiha din li mhux daqshekk faċli issolvi l-problema b'dak il-mod. Għalfejn? Għaliex aħna qegħdin f'soċjetà and being in a society is a constant negotiation. Right? Ġifieri jiena il-fatt li qed nitħalla ngħix din is-soċjetà għaliex jiena qed nimxi ma' ċertu regoli ta' soċjetà. Jekk jiena ma nagħmilx hekk jekk noħroġ ċaru intri Repubblika, ħajaqbduni u neħħuni minn dik is-soċjetà jpoġġuni x'imkien. Sewwa. U allura lajn għandek dik il-logħba bej il-parteċipanti kollha fis-soċjetà, kulħadd qed jirbaħ xi ħaġa u jitlef xi ħaġa. Mela, b'dak l-argument li qed tagħmel inti, minn hawn jew minn hemm jiena qed nagħti kontribut iktar minnek u x'imkien ieħor qed nagħti kontribut inqas minnek. Jiġifieri jekk ċali għandu 100 kilo xitlef, jien impejjeb. Inti tħobb il-qatra. Mark iħobb jaqbes mill-ħbula biex jaqsam il-wit. Sewwa, jiġifieri minn hawn jew minn hemm kulħadd għandu xi nuqqas x'imkien. But hemm gradazzjonijiet, man. Iva, issa tgħidli imma jekk int għandek 20 kilo żejda mod, jekk int għandek 200 kilo żejda mod ieħor. Imma x'tagħmel kif ħassolviha dik? Probabbilment l-unika mezz kif issolvi dik hija bl-edukazzjoni, billi taqbad dawk in-nies tihom l-għajnuna li għandhom bżonn, eċetera, eċetera. Imma issa jiena nerġa' ngħidlek bil-mod loġiku tajt isma' xbin, inti għandek 200 kilo żejda, ġejt darba entek, it-tieni darba ħanejnek, terġax tiġi t-tielet darba imma min? Imma anka l-ġid tal-persuna ta' men qed ngħidlek, x'kwalità ta' ħajja qed tgħix 100 kilo żejda. Hija l-ħajja li qed nażel jiena. Issa bil-problemi kollha tagħha. Imma jiena mbagħad min jiena
konservattiv immens f'ċertu affarijiet u liberali immens ċertu affarijiet. It's difficult to marry the two many times. Imma jiena min jien biex niġi ngħidlek tittonqos. Jew tpejjibx, jew tixrobx. Again, jekk imur lura għas-settur privat u jiena naħseb li fil-verità l-istat, speċjalment Malta, kif jitmexxa bħalissa, għandu bżonna ħares naqra li settur privat. There is red lines. Ġifieri, hemm punt fejn inti ma tistax tqażżiżha u jiena xorta ħanibqa' mopping up id-diżastru li ħallet. L-ħadar baqalu li. Just ħamek punt żgħir. Timbet ċertu relazzjoni ta' fsit li hija problematika. Anka ma' tfal, speċta mhux biss mal-istat u l-individwu, ma' tfal. U tfal, fil-verità, tfal vera jgħalmuk, it-tfal huma attivisti għad-drittijiet by nature, sewa. Il-bniedem huwa ripe, we're greedy, u fit-tfal hija vera overt. They're all about I want. Jiena t-tifla jekk il-biraħ orejta kwarta YouTube qabel ma raqdet. Illum ċit nofsija Netflix, għada trid sija u nofs. We're like that. Anka adulti naf tagħmel sena titkarrab għal-promotion biex issir supervisor, wara sena laħuq supervisor, men għasta d-diġi mal tibda tħares li il-manager tajt iż-żob dak għandna 5,000 iktar minni fis-sena kif ħanam. We are like that. U sa ċertu punt, imnalla li we're like that, għalfej. Kieku għadna fil-pjanuri tal-Afrika so għanna barra bon, għanna bil-lanza nġu għara ċli. Irġajt Iġifiri. Self-pleasuring, John. Irġajt self-pleasuring. Self-pleasuring. Again? Again. Jien l-lanza nishtiq.